Din is-sena pazjenti bil-kanċer tal-prostata bdew jirċievu radioterapija minn magna avvanzata fl-Isptar tal-Onkoloġija Ser Anthony Mamo. Il-magna li tuża teknoloġija tal-MR-Linac kapaċi twassal kura direttament fl-organu affettwat u bi preċiżjoni millimetrika tamministra raġġi u bekk tillimita anke l-ħsara fuq l-organi l-oħrajn tal-ġisem. Fost tal-ewwel li jużaw din it-teknoloġija ġdida li qiegħda l-ewwel xorta tagħha f'pajjiżna, kien hemm 3 pazjenti li jbatu bil-kanċer tal-prostata li forma aggressiva li tolqot l-aktar lill-irġiel. Bekk s'issa 15-il persuna bdew igawdu minn din it-teknoloġija ġdida. Dwar dan tkellimna mal-kap tad-Dipartiment tal-Onkoloġija, Dr. Nick Refalo, li spjega li din il-magna tar-raġġi taqgħet mal-magna tal-MRI, allura tagħti stampa aktar ċara fejn jinsab it-tumur, iżda mhux biss. Dil-magna wkoll toffri vantaġġi għax il-pjan jiġi adatt kuljum, fis-sens ġeneralment isir pjan ta' raġġi u mbagħad issir il-kura fuq dak il-pjan. Mentri fuq dil-magna il-pjan kuljum meta tiġi għar-raġġi il-pjan jiġi mibdul kemm jista' jkun skont il-movimenti li jkun saru, pereżempju, jekk it-tumur ikun xkien, allura l-volum jista' jiċkien ukoll. Dr. Refalo spjega wkoll li din il-magna tagħti viżwal eżatt ta' fejn hu t-tumur tal-persuna u fejn qed jingħataw ir-raġġi li tgħin biex persuni jingħatalhom mediċina fejn verament ikun hemm bżonn biex jonqsu l-komplikazzjonijiet. Minkejja din il-magna l-ġdida l-kap tad-Dipartiment tal-Onkoloġija fakkar li l-magni l-oħrajn huma xorta eċċezzjonali. L-MR-Linac għandu vantaġġi f'ċertu areas fej pereżempju għandek bżonn l-MRI biex tara t-tumur, jew fej għandek ħafna ċaqliq ta' organi, pereżempju fej għandek il-musrana żgħira. F'ċertu postijiet oħra il-vantaġġ ħajintilef, pereżempju jekk għandek tumur kbir, il-vantaġġ tal-MR-Linac mhux ħajinħass, jew jekk għandek tumur li ma tantx tista' taqbdu bl-MRI, allura terġa' hemmhekk m'għandekx vantaġġ minnu, ukoll jekk il-pazjent ibati mill-lelu. U anka spjega d-differenza f'dak li għandu x'jaqsam ma' dewmien ta' kura għax l-MR-Linac għandha ħin itwal ta' kura, però għandha wkoll vantaġġi. Fej fuq il-magni l-oħra l-kura hija ġifieri raġġina ta' fuq 3 minuti, 5 minuti, fuq il-magna ddum anke minn meta tidħol fuq il-magna sakemm toħroġ għandek anke 3 kwarti. Allura fih daqsxejn iktar skariċċ. Però mbagħad għandek il-vantaġġ li ġeneralment ikollok tiġi inqas drabi. Pereżempju fuq ir-raġġi tal-prostata fil-preżent fuq il-magni konvenzjonali tiġi 20 darba għal xahar, mentri fuq l-MR-Linac tiġi 5 darbiet. Il-kanċer tal-prostata hi relattivament komuni f'pajjiżna kif spjega l-kap tad-Dipartiment tal-Onkoloġija waqt li ħeġġeġ lill-irġiel kollha li jekk jinnutaw xi problema relatata mas-sistema urinarja għandhom minnu fih jirrikorru għal parir mediku. Aħna diġà għandna xogħol diffiċli biex nipprovaw nikkombattu il-kanser u iktar ma jkollna każijiet f'stadju bikri iktar aħjar, għalina r-riżultati jkunu aħjar, il-trattamenti ġeneralment ikunu iktar sempliċi. Jiġifieri dak huwa essenzjali.